Irridu ngħaddu mill-klima l-fatti u Malta tinsab impenjata li tnaqqas l-emissjonijiet tal-gassijiet li jżidu s-sħana fl-atmosfera biex tittaffa l-bidla fil-klima. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt l-indirizz għas-Summit tan-Nazzjonijiet Magħquda dwar il-klima fi New York. U għafisser kif Maltija determinata li taqleb għall-ekonomija li tuża inqas karbonju u li tħaddam viżjoni bbażata fuq il-benefiċċji soċjo-ekonomiċi u ambjentali fit-tul li jiġu mit-tnaqqis fl-emissjonijiet tal-gassijiet li jżidu s-sħana fl-atmosfera. Il-Prim Ministru Muscat spjega kif Malta sabet numru ta' sfidi biex jintlaħqu l-miri tal-Unjoni Ewropea fir-rigward ta' dawn il-gassijiet. Madankollu Malta hija lesta li tkompli tidentifika opportunitajiet li jġibu magħhom tnaqqis fil-gassijiet. Semma kif il-motivazzjoni ta' pajjiżna hi li jżid l-effiċjenza fl-enerġija u jippromovi sorsi ta' enerġija rinnovabbli. Fi kliem il-Prim Ministru dawn huma l-ikbar passi li għandhom jittieħdu. Għal ukoll li pajjiżna qed iħejji att dwar il-klima biex jassigura li l-miżuri legali għas-setturi kollha jkunu msaħħa u titħejja istituzzjoni li tissorvelja, tirrevedi u tivverifika l-miri ta' tnaqqis u miżuri ta' adattament. Tiżgura governanza aħjar tal-klima u tassigura li pjanar meħtieġ. Żied jgħid li Malta tibqa' kommessa l-isforzi tal-Unjoni Ewropea f'dak li għandha x'taqsam il-klima biex tgħin finanzjarjament u teknikament lil pajjiżi li għadhom qed jiżviluppaw. Lil pajjiżi li huma l-iżjed vulnerabbli għal bidla fil-klima, Malta se tkun qed toffri scholarships fi studji relatati mal-klima fl-Università ta' Malta, kif ukoll assistenza u taħriġ fit-tfassil tal-politika fuq livell vokazzjonali u istituzzjonali. Barra minn hekk Malta għandha l-mira li tkun ħabb tal-enerġija fir-Reġjun Mediterran billi tisfrutta l-possibiltajiet ta' enerġija rinnovabbli bejn il-fruntieri u l-potenzjal li pajjiżna jkun ta' provvista tal-gass magħquda ma' sorsi tal-provvista tal-gass fl-Afrika ta' fuq u l-Ewropa.